Id-diskussjonijiet li se jsiru fis-sitt xhur tal-Presidenza huma mnebħa mill-prijoritajiet li għandu pajjiżna. Is-sitt prijoritajiet tal-Presidenza Maltija huma l-prijoritajiet tan-nies. L-immigrazzjoni hija priorità assoluta. Il-Presidenza Maltija trid timbotta l-implementazzjoni ta' miżuri diġà maqbula filwaqt li tibqa' tassigura li t-tema tibqa' fuq nett tal-aġenda. Fost il-miżuri konkreti li qed ikunu proposti hemm it-tisħiħ tas-Sistema Ewropea Komuni tal-Ażil bilan li l-pis tal-isfida tal-immigrazzjoni jinqasam bejn kulħadd b'mod iktar ġust. F'dan il-kuntest qed ikun propost li jkunu riveduti r-regoli ta' Dublin. F'dan is-settur il-Presidenza Maltija għandha wkoll lan li l-European Asylum Support Office li EASO jinbidel f'aġenzija. Fil-prioritajiet Maltin jissemma wkoll kif ir-relokazzjoni ta' 160,000 persuna fil-bżonn ta' ħarsien irid ikun implementat b'mod aħjar. Fuq kollox Malta trid stil iktar komplut u li jkopri kollox għall-isfida tal-migrazzjoni. Enfasi kbira se ssir fuq is-suq komuni meqjus bħala wieħed mill-aqwa assi tal-Unjoni Ewropea, l-aqwa kif inhu deskritt fil-Presidenza Maltija. Fost il-miżuri konkreti f'dan is-settur hemm it-tmiem tat-tariffi tar-roaming madwar l-Ewropa. Jissemma wkoll il-geoblocking fejn persuna issib xkien li tixtri prodotti minn pajjiż għal ieħor tal-Unjoni Ewropea kemm jekk online u kemm jekk le. Il-Presidenza Maltija trid li jkun hemm enfasi fuq l-isfidi li jaffaċċjaw in-negozji żgħar u medji, anki jekk biktar sorsi ta' finanzjament b'dik li qed tissejjaħ Capital Markets Union. L-impjiegi u tkabbir ekonomiku jibqgħu priorità. Għalhekk fl-estensjoni fi żmien u s-saħħa finanzjarja tal-Fond Ewropew tal-Investiment Strateġiku se jkunu priorità waqt il-Presidenza Maltija li trid tiffoka wkoll fuq l-użu tal-enerġija iktar effiċjenti u tassigura provvista enerġija sikura ċ-ċittadini Ewropej kollha fi żmien kriżi. Il-Presidenza għandha lan li taħdem ukoll lejn ftehim biex kull belt u villaġġ tal-Unjoni Ewropea ikollhom Wi-Fi b'xejn. Fl-aħħar xhur, l-Unjoni Ewropea affaċċjat sfidi ta' attakki terroristiċi estremi, għalhekk mhux se tonqos referenza għas-sigurtà. Bħala Unjoni Ewropea irridu nibqgħu viġilanti biex nassiguraw is-sigurtà taċ-ċittadini tagħna, iwieġbu l-prijoritajiet tal-Presidenza. Fost l-għanijiet konkreti għalhekk hemm il-ġlieda kontra t-terrorizmu bi bdil ta' informazzjoni u maniġġjar aħjar tat-tarif filwaqt li jkun miġġieled iktar li finanzjar tat-terroristi. Dan saħansitra b'direttivi ġodda dwar ħasil ta' flus. Fost oħrajn irid li jinkiseb iktar progress fuq l-immaniġġjar aħjar tal-kontroll tal-fruntieri. Fosthom billi jkun stabbilit reġistru ta' dħul u ħruġ ta' ċittadini minn pajjiżi terzi. Fosthom bil-ħolqien ta' EU Travel Information and Authorization System biex jiddetermina l-eleġibilità ta' dawk minn pajjiżi terzi eżentati mill-viża biex isifru fiż-żona Schengen. Il-politika soċjali hija tema li l-Gvern Malti iżomm mal-qalbu, tema li jixtieq li l-esperjenza tiegħu fiha tinċentiva stati membri oħrajn. Fost l-għanijiet konkreti hemm iż-żieda tan-nisa fil-post tax-xogħol. Il-Presidenza Maltija trid tikseb progress fuq temi marbuta ma' ugwaljanza tal-ġeneru, fosthom bil-proposta ta' direttiva li ttejjeb l-ugwaljanza għal diretturi ta' kumpaniji imniżla fuq il-borsa, l-Stock Exchange. Fuq l-aġenda wkoll hemm il-vjolenza domestika bil-promozzjoni ta' prattiċi eżemplari u strateġiji, leġiżlazzjoni, studju u statistika. Malta se tella wkoll konferenza ministerjali fuq drittijiet LGBTIQ. Is-sigurtà u l-prosperità tal-Unjoni Ewropea hija marbuta ma' dik tal-ġirien, għalhekk se tingħata importanza partikolari lill-ġirien. Il-ħtieġa ta' stabilità fil-Libja u l-kontribut tal-Unjoni Ewropea għal tranzizzjoni paċifika hija priorità. Il-Presidenza Maltija hija impenjata li tappoġġja l-isforz tal-Unjoni Ewropea u dak internazzjonali biex ikun hemm il-paċi fil-Lvant Nofsani. Jeżisti interess ukoll biex it-tranzizzjoni fit-Tuniżija tibqa' għaddejja tajjeb u l-Unjoni Ewropea trid iżżid l-isforzi tagħha u internazzjonali biex tindirizza l-kunflitt Sirjan. Ir-Russja u l-pajjiżi Arab u d-dialogu magħhom jinsabu fuq l-aġenda wkoll. Iktar ma jgħaddi żmien se jkun hemm iktar dipendenza fuq l-ibħra u fuq l-oċeani. Għalhekk is-settur marittimu se jkun is-sitt priorità. Il-governanza internazzjonali tal-oċeani se tkun formalment parti mill-aġenda Maltija. Is-sena d-dieħla mistennija tkun imnedija inizjattiva bit-titlu Western Mediterranean Sea Basin Initiative li tibni fuq strutturi eżistenti fil-kuntest tal-ekonomija l-blu.